Fl-aħħar jiem ittellaw numru ta' konferenzi illi matulhom il-Gvern ta' spjegazzjoni tal-ħidma tiegħu fit-tielet sena ta' din il-leġislatura. Din is-sensiela bdiet b'konferenza mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar ix-xogħol ġenerali tal-Gvern, komplet bil-ministeri differenti wieħed u ntemmet b'konferenza oħra ta' Lorenz Gonzi din id-darba tispjega l-ħidma tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. U tul dawn il-ġranet f'kull dar f'Malta u Għawdex taqsmu eluf ta' fuljetti bil-kulur b'din l-istess informazzjoni. Intant matul din l-aħħar konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru qal li għadu mhux iż-żmien li jgħid kemm ser jitkeċċew ħaddiema mill-Ermolta għaliex ir-riforma qiegħda fi stadju delikat. Lorenz Gonzi qal li l-enfasi tal-Gvern tiegħu hija x-xogħol. Iżda affaċċjat bir-realtà ta' ħafna aktar impjiegi part-time millu full-time kif indika l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, Gonzi ċaħat u qal li kien hemm żieda anke fl-impjiegi full-time. Dwar il-weda fil-manifest elettorali li Gvern Nazzjonalista jagħmel kruċjata kontra l-impjiegi prekari, il-Prim Ministru qal li ċertu kumpaniji jippruvaw japprofettaw minn toqob fil-liġi u li jafu jkunu kreattivi ħafna bil-mod kif jagħmluha. Il-Prim Ministru semma wkoll l-estensjoni fil-Power Station ta' Dellemara u wara li għadu kemm nefaq 200 miljun euro fuq Power Station li taħdem bil-heavy fuel oil, issa Lorenz Gonzi qal li l-mira tiegħu hija li pajjiżna ikollu Power Station illi taħdem bil-gass.